15 l-Stat membru tal-Unjoni Ewropea, fosthom Malta u l-Kummissjoni Ewropea, iffirmaw qafas ta' kuntratt ma' kumpanija farmaceutika li se tassigura l-produzzjoni u l-provvista ta' vaċċin kontra l-influenza f'każ ta' pandemija. Id-direttur maniġerjali ta' dipartiment responsabbli mix-xiri kollu fil-Ministeru tas-Saħħa, l-Inġinier Karl Farrugia, spjega li wara l-aħħar epidemija tal-2009 magħrufa bħala H1N1, numru ta' pajjiżi Ewropej naqdu flimkien biex jaraw b'mod strateġiku kif għandu jsir ix-xiri ta' vaċċin f'każ li tinqala pandemija. Inħoloq framework ta' bozz ta' agreement illi bih il-kumpaniji once li inqala din l-epidemija qed jintrabtu illi jissupplixxu l-pajjiżi kollha li huma parteċipi għal dan l-agreement kif ukoll qed jiffissaw prezz u dik hija xi ħaġa li importanti ħabba li meta jinqala epidemija il-sors l-ammont ta' supply li konna jkun limitat u allura l-prezzijiet jibdew ivarjaw. B'dan il-mod il-kumpaniji li qed isiru negozjati magħhom jintrabtu li f'perjodu stipulat jissupplixxu l-vaċċin. Dan il-mekkaniżmu mhux biss seħħir lil pajjiżi biex jilqgħu għal theddid serju ta' saħħa, iżda jassigura wkoll aċċess ugwali għal pajjiżi kollha parteċipi. Mhux kull pajjiż ħajkollu tiġi bl-istess kont kif jintlaqat. Allura hemmhekk jekk ċertu pajjiżi jintlaqtu ftit jew iktar, hemm possibilità wkoll li nixxerjaw l-ammont ta' stock li jkun hemm. Fil-fatt, id-Deputat Prim Ministru tas-Saħħa Chris Fern fakkar li fl-epidemija tal-2009 gvern preċedenti kien sab diffikultà biex ikollu biżżejjed tilqim li jkopri l-bżonnijiet tal-pajjiż. Aħna ħassejna li m'għandix tirrepeti ruħha din is-sitwazzjoni. U allura mal-ewwel minn mindu konna fil-gvern bdejna naħdmu mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u mal-Kummissjoni Ewropea biex tidħol fis-seħħ sistema fejn it-tilqim jitqassam skont il-ħtieġa ta' kull pajjiż, mhux il-pajjiż il-kbar jieħdu kollox u l-pajjiż iżgħar jibqgħu xejn. Sa dan it-tant għaddejjin negozjati ma' kumpanija farmaceutika oħra bilan li jkunu firmati aktar kuntratti li jmassimizzaw il-ħtieġa tal-vaċċin skont il-bżonnijiet speċifiċi tal-pajjiżi membri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.